Il-Partit Laburista ċċelebra Jum il-Ħelsien ġimgħa qabel il-jum propju ta' din il-festa nazzjonali illi din is-sena se jaħbad f'Jumilejt. Fl-isfond tal-Monument tal-Ħelsien fil-Birgu ittellet attività b'narrazzjoni tal-mixja il ħa pajjiżna sabiex kiseb il-Ħelsien b'siltiet mir-rock opera Ġensna. F'diskors emozjonali, il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li waqt li il-5 festi pubbliċi ta' pajjiżna jibqgħu eżiż għal dejjem, Joseph Muscat qal li Malta tista' tasal f'punt fejn ikunu iċċelebrati żewġ festi nazzjonali u eventwalment festa waħda. Imma nistgħu bħala pajjiż nibqgħu għaddejjin b'5 jiem nazzjonali. Nistgħu ngħidu, nistgħu naqblu f'dan il-pajjiż illi bħala l-ewwel pass fil-waqt li l-jiem kollha il-5 li huma tal-lum il-ġurnata jinżammilhom id-dinjità jibqgħu vaganzi pubbliċi. Naslu l-ewwel pass għal żewġ jiem u eventwalment forsi anke dil-ġenerazzjoni naslu għal jum nazzjonali wieħed fejn nistgħu lkoll ninaqdu mhux qisna qegħdin gażini tal-banda minn ta' naħa u minn ta' oħra. Fil-waqt li fisser li l-jum il-Ħelsien bħala lejla ta' ħafna tifkiriet, Joseph Muscat semma lil Perit Domingo Mintov, mexxej li għamel l-almu tiegħu bħal mexxejja l-oħra kollha u wettaq bidliet kbar b'kuraġġ enormi. Niftakru fil-milja u fil-ħidma ta' ħafna nies. Ta' ħafna nies li għadhom hawnhekk fostna. Ta' ħafna nies li segwew kaptan illi għall-ewwel sena issa mhux qiegħed fostna. U m'hemmx dubju illi l-ħarsa ta' Domingo Mintov illum qiegħda hawnhekk fuqna. Il-Prim Ministru tkellem dwar dak li seħħ illum meta għall-ewwel darba il-Gvern iċċelebra Jum Nazzjonali flimkien mal-Oppożizzjoni. Kellhom bżonn jgħaddu 25 sena f'dan il-pajjiż biex illum għall-ewwel darba Gvern u Oppożizzjoni ċċelebraw flimkien Jum Nazzjonali. U kif iċċelebrajna flimkien dan il-jum u nawgura u ċert li minn issa l-qoddim sakemm jibqa' jeżisti dan il-pajjiż ħajibqa' jkun Gvern u Oppożizzjoni li jiċċelebraw flimkien. Ħaniċċelebraw flimkien l-indipendenza wkoll. Iva x'hekk jistħoq. Joseph Muscat ħeġġeġ b'mod partikolari lil persuni bit-twemmin Laburista sabiex bħalma jgħożżu l-Ħelsien iħobbu anke l-indipendenza. Jum enormi fl-istorja ta' pajjiżna li iva nappella. U l-ewwel nirreferi għal-Laburisti. Il-Laburisti ridu jħobbu l-indipendenza daqs il-nazzjonalisti. U n-nazzjonalisti ridu jħobbu il-Ħelsien daqs il-Laburisti. Dak huwa l-antana ta' Malta tagħna il-koll. Huwa għan li ma spiċċax mad-9 ta' Marzu, huwa għan li ħal iżvolta l-kbira fid-9 ta' Marzu fejn il-poplu qalilna u hawnhekk nirreferi għal Maltin u l-Awċin. Kulħadd mingħajr distinzjonijiet għax id-distinzjonijiet il-poplu wera li rmijhom. Il-Prim Ministru semma l-ħsieb tal-Gvern ġdid li joħloq kostituzzjoni ġdida. Qal li mhux se jiktibha hu jew xi politiku iżda se jiktibha l-poplu. Joseph Muscat qal li l-mandat tal-Gvern huwa mandat qiebes iżda neċessarju. Il-pajjiż se joħloq il-futur tiegħu. Jien pożittiv, ottimist għall-futur ta' dan il-pajjiż. Ottimist dan il-pajjiż mhuwiex se jikkopja l-passat, imma ottimist li dan il-pajjiż ħajoħloq il-futur tiegħu. Wara d-diskors tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat akkumpanjat minn Martu Michel u żewġ uliedu telgħu fuq l-orja tal-Ħelsien u xelu l-urna tal-Ħelsien u anke qiegħdu bukketti tal-fjuri. Segwewh l-amministrazzjoni, il-ferat, il-kunsilliera u l-attivisti tal-Partit Laburista li l-koll selmu lil Malta ħielsa. Intant aktar qabel tkellem id-deputat mexxej Laburista l-affarijiet tal-partit Dr. Tony Abela. Sostna li m'għadux iż-żmien li n-nies joħorġu fit-toroq u l-pjazzezz iżda il-vot huwa l-arma tal-messaġġ li jrid iwassal il-poplu. U normalment meta n-nies ikunu jridu jħelsu mill-arroganza, l-elezzjoni ġenerali huma l-aqwa man-nara politika. Meta bħal da żminijiet sena konna fejn qegħdin illum niċċelebraw Jum il-Ħelsien, ftit konna nobsu li l-Partit Laburista kien ser jirbaħ l-elezzjoni b'din is-saħħa kollha.
Iżda fir-riżultat li nkiseb, il-poplu Malti ma baċ biss messaġġ lill Partit Nazzjonalista, kif għal tajjeb ukoll Joseph Muscat, il-Prim Ministru tagħna llum, iżda anke lill-Partit Laburista. Il-poplu għalinna li bl-istess mod li tellajnikom nistgħu inniżlukom. Tony Abela qal li l-Partit Laburista huwa kommess li jagħmel proposti kostituzzjonali għaliex hemm opportunità li nsaħħu dak li Joseph Muscat jiddeskrivi bħala il-tewmin storiku ta' l-indipendenza u l-ħelsien. Fil-leġislatura li għandna qudiemna teżisti l-opportunità illi nkomplu nsaħħu dak li Joseph Muscat iddeskriva is-sena l-oħra propju hawnhekk bħala it-tewmin storiċi, l-indipendenza u l-ħelsien. Il-Partit Laburista intrabat li ser ikun qiegħed jagħmel proposti kostituzzjonali biex l-aktar dokument bażiku importanti għal ħajjitna politikament u soċjalment, il-Kostituzzjoni tkun tassew tirrifletti żminijiet tal-lum.